titli li snu kelma imwaħla ma l-iskrin u moħħom jitlu f'jawden dilfu kull sens ta' ħin ġbarna madwar mejda biex niklu l-blat flimkien kull kidma saret b'serqa ġejn malu bħalma kien kollox inbidel ta' Sar minn dak il-logħob ta' dari, minn dak il-logħob ta' tfal, tal-mar. Sar missija twal fix-xari, il-ġiri fil-widien, xi żmien nibri dar nużaw il-mobile biex nikkomunikaw għalkemm tansaqab wieħed nitħattu bla nparlaw kollox inbidel ta' Sar minn dak il-logħob ta' dari, minn dak il-logħob ta' tfal, tal-mar. Sar missija twal fix-xari, il-ġiri fil-widien, xi żmien kollox inbidel għaliex dejjem maġlin ġlieda kontra l-ħin fejn sejrin ma fadalx widem kollox isir bi-sforz nimxlu għal-ftit diskors x'rimors sar minn dak il-logħob ta' dari, minn dak il-logħob ta' tfal, sar missija twal fix-xari, il-ġiri fil-widien, xi żmien nibri Proset hemmhekk il-Charlene Merċiqa Magro bil-kanzunetta Mhux bħal dari waqt li kienet qed tkanta kont qegħdin taraw in-numru ta' televoting u dawk it-telespettaturi kollha li jogħġbithom Charlene u l-kanzunetta tagħha jistgħu jivvutawla billi jċemplu fuq dak in-numru. Sezzjoni tal-ġdid. Iva. Imma meta qegħdin ngħidu tal-ġdid ilek ħafna tkanta ilek għadek tibda l-ewwel darba għax kien hemm min jgħidli le ma jien ta' pereżempju 10 snin inkanta. Jien għandi 31 u li nħobb inkanta minn meta kont żgħira, isu minn meta kelli 6 kont inkanta mal-kor tal-Knisja u hekk u l-iskola. U mbagħad meta kelli 15 kont inkanta ma' kor ta' teenagers u waqaft biex inkompli nistudja. U jiena nistidaq xejn u waqaft totalment. Daqshekk ma komplejx kanta. U mbagħad sentej ilu ġifieri meta kelli 21 ma flaħx iktar u qed irrid noħodha issa bis-serjetà u bdejt imur għand vocal coach. Bdejt ilha pass wara pass. Is-sena l-oħra ħadd sem ġo Festival ir-Romanija ġejt it-tielet għamlet li ħafna kuraġġ. U qed nipprova nimxi bil-mod. Ġifieri inti mort ir-Rumanija, kompetejt hemmhekk, x'tgħidilna fuq dan il-festival li mort għalih? Ħadd ħafna pjaċir. Jien għalija dik li hija l-iktar xi ħaġa importanti li dak li qed nagħmlu qed nħu pjaċir. Kien iltqajt ma' ħafna kantanti, ovvja barranin, tallimt ħafna minn għandhom. Kont l-unika Maltija hemmhekk? Jien biss kont. U li ġejt it-tielet kienet ovvja sorpriża u vera u għenetni ħafna biex nħares il-qudiem. Normalment naħseb anki biex jekk tajt inti tisti ħafna, tgħinek anki biex telep il-missija tiegħek u ġib iktar konfidenza. Ħafna iva. Kif qed tipprepara l-performance tiegħek ta' 19 Settembru?
Di kienet sorpriża wkoll. Nagħmel l-aħjar milli nista'. Imma għaliex kienet sorpriża intom issabmittjajtu l-songs tagħkom, ġifieri Iva, tkunu iva. tafu. Ovvjament, tfajt ovvja nemmen ħafna bija dija l-ewwel song tiegħi li qatt kelli oriġinali. Inti ktibta di wkoll? Le, mhux jiena ktibta. Il-kliem ta' Milka Lea Baylis u l-mużika ta' Mark Xikluna. Ma ovvjament tkun qiegħda mal-oħrajn, ma tkunx taf ser jiġri għalhekk sorpriża. Tkun tixtieq ovvjament li Eżatt, tgħaddi ovvjament. għall-finali ma tkunx Ovvjament. taf. Imma kif qed tippreparaw bħala tim forsi għas-serata finali? Ifhemni l-studio, rehearsals u hekk. Tmur kuljum rehearsal? Le, mhux kuljum. Bħalissa fej ma nitgħallem jiena qegħdin bi break, però ovvjament kull darba li jkun hemm bżonn niltaqgħu. Tiltaw. Imma għal fuq il-palk għal dakinhar ħajkollok xi żeffina, xi backing vocals, hemm xi performance partikolari jew nkella li tkun qiegħda waħdek fuq il-palk? Naħseb illi waħdi. Għadek ma tafx. Għadni qed nipprepara lija. Għadkom qegħdin titkellmu Iva, fuq. għadna niddiskutu kif sar nagħmlu eżatt. Isma' qatli li iżar kont kanta meta kont iżar fleta. Min kien imma li inkoraġġik hemm xi ħadd fil-familja jew xi ma nafx forsi xi ħbieb li dejjem kienu inkoraġġawk tkanta? Biex issa rġajt bdejt, ġifieri? Jekk bdejta ta' żgħira jew ikun hemm xi ħadd fil-familja normalment, jew nkella jkun hemm xi ħbieb. Le, dejjem xtaqt speċi, però qatt ma mort għand vocal coach meta kont żgħira, ġast il-kor tal-Knisja u l-iskola. U issa però ir-raġel ħeġġeġni biex nerġa' nibda. Ir-raġel ippuxxjak u jagħmilek kuraġġ. Għax jaf li xi ħaġa li vera nixtieq u speċjali taf la tixtieq erġa' ebda. Unkoraġġini u rġajt bdejt. Għandek ir-raġel li sapportijak mela Iva, ħafna. ħafna, ħafna. Apparti il-kant, x'tagħmel inti matul fil-ħajja tiegħek? X'taħdem? Xogħol. Naħdem ma' skema li tħossib il-ġbir tal-iskart riċiklabbli. Nagħmel kampanji biex neduka iktar in-nies kif jirriċiklaw. Mbagħad mara tad-dar. Imma kif jirnexxilek tmur għal-rehearsals wara l-uffiċċju jew tmur pereżempju fil-weekends biex Le, kolli ġurnata partikolari, immor fija. Tmur fil-għaxijiet qed nimmaġina. Wara x-xogħol. Nipprova nissettja kollox wara xulxin. Għax issa tkun taf li għandek konkors ġej. Iva, Mingħajr ma trid nimmaġina li jkun hemm daqsxejn iktar impenna, speċjalment issa la tersaq iktar lejl aħħar, naħseb anki rehearsals u hekk. Ekku. Imma nippruvaw la vera nixtieq għal ħaġa, nipprova nagħmel l-aħjar milli nista'. Għandek image ħelu ħafna xarek jekk daqsxejn differenti. Thank you. Inti jew taħdem ma' xi ħadd ieħor jew ir-raġel li ġili jkun hemm koppja li jaħdmu flimkien, isma' għamelek u għamelek, jew waħdek inti. Waħdi, U għastili jiena nħobb ħafna vintage u hekk bħala stil. Nipprova nżommijaw. Ġaħna raw xi ħaġek fil-finali jew. Jista' jkun. fis-serata. Sorpriża. Kif tara lilek innifsek fil-futur? Hemm xi pjanijiet hekk, hemm xi ħolm milli tixtieq tarahom iseħħu? Fil-verità iktar ma nħobbx nara kbir ħafna, fis-sens nimxu pass wara pass li jiġi merħba bih u dak li nagħmel nipprova nagħmlu mill-aħjar li nista'. Ma ġili jkun hemm min ikollu xi ħolm partikolari, m'għandek xi ħolma li tixtieq tgħid isma' jien nixtieq nara lili nnifsi, ma nafx anke forsi nieħu sehem f'konkorsi ieħor barra minn Malta. Infatti ħammur kombinazzjoni f'Settembru għandi konkors ieħor barra mill-Bulgarija. Bulgarija. U fil-verità li qedaw hija ġa waħda mill-ħolm tiegħi, jiġifieri. Li nimmaġina x'anki titkellem mal-kantanti hemm il-konkors Kanzunetta Indipendenza kiber ħafna. Jiġifieri jkollkom ix-xorti li jkollkom udjenza sabiħa ħafna qudiemkom u apparti minn hekk tkunu ovvjament live fuq television ukoll. Jiġifieri u waħdu l-konkors ukoll laħaq ċertu livell. Imma nieħu pjaċir nisma' ovvjament li ħajjitkom tkompli, jiġifieri jkollkom ħolmi ieħor apparti. Ovvjament. Għal meta sejra l-Bulgarija? Lejla ħar ta' Settembru. U r-raġel jiġi miegħek jissapportak jew waħdek tmur? Le, jiġi miegħi. L-istess kanzunetta li ħanaraw kif għandek kanzunetta differenti? Iva, ħanitlab di u irrid nagħmel waħda wkoll internazzjonali. Mela jiena nawguralek mhux biss ta' Settembru għal 17 Settembru għal konkors Kanzunetta Indipendenza manki għal Bulgarija li terġa' tmur tajjeb. Grazzi. Sa mur darba t-tielet issa jkun ejjattini. Good luck, grazzi bil-qalb hemmhekk, kantanta oħra tal-konkors Kanzunetta Indipendenza. Aħna wasalna fit-tmiem ieħor ta' programm u ovvjament qabel ma nagħlaq il-programm nixtieq nirringrazzja